När religion är lejej, pajisna sig kun etjena att ma bosta pajisi sabbixifakka religion dinjita Nazzjonijiet Uniti kontra traffikar ta' personi, dan permessa l-kampanja Blue Heart li lantaxħa u għalit t-tqajjem kuxjenza dwar il-forum differenti ta' traffikar tal-bniedem, dan tħabbar mill-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonici li għal kif it-tema ta' din is-sena hija tal-ilħna tal-vittmi imexxu it-triq. Il-Ministru Bonici għal il-Gvern huwa impenjat biex waqqaf l-ewwel strateġija nazzjonali kontra dan it-traffikar. Sabiex inkomplu mmexxu quddiem il-messaġġ li m'hemmx lok għat-traffikar uman la f'pajjiżna, la barra minn pajjiżna, laqas fid-dinja kollha kemm hi. Din il-kampanja se titfakkar billi jitpoġġew strutturi b'messaġġi fil-Pjazza Tritoni u l-binjiet tal-Gvern se jinxtellu blu. Aħna llum qegħdin nagħmlu dawn it-tmien banners li hawn warajna biex inġibu iktar arfin man-nies, kif ukoll il-vittmi ikunu jafu x'għandhom jagħmlu biex jieħdu assistenza u support.